Qed isiru arranġamenti biex il-Maltin li jinsabu barra mill-pajjiż ikunu jistgħu jiġu lura pajjiżna biex jivvutaw fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew. Persuni eliġibbli li jivvutaw u li jisimhom jidher fir-Reġistru Elettorali u li jinsabu msifrin jinkludu dawk miż-żewġin lil barranin, dawk li qed jistudjaw u li qed jaħdmu jew li qed jirċievu xi trattament mediku barra minn Malta. Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta qed tipprovdi biljetti bir-ritorn fuq is-servizzi tagħha għal €35, inkluż it-taxxi u spejjeż oħra. Wieħed jista' jordna l-biljett minn qabel fuq it-titjiriet skedati fuq in-numru tat-telefon 2599 1230 mill-ħamis 25 ta' April fit-8 ta' filgħodu. L-ivvjaġġar lejn Malta huwa possibbli mill-14 ta' Mejju sal-24 ta' Mejju bl-ivvjaġġar tar-ritorn bejn l-24 ta' Mejju u l-1 ta' Ġunju. Dawk il-persuni li ser jivvutaw kmieni fi 17 ta' Mejju jistgħu jivvjaġġaw lejn Malta mill-14 ta' Mejju u jistgħu jirritornaw lura mi-17 ta' Mejju sa mhux aktar tard mill-1 ta' Ġunju. Dawk li ser jivvutaw kmieni jridu japplikaw mal-Kummissjoni Elettorali sa nofsinhar tal-ġimgħa 16 ta' Mejju.